Il-lukandi kollha ta' 54,000 li pparteċipaw fis-starriċ tal-Assoċjazzjoni Maltija Lukandi u Ristoranti, l-MHRA, irreġistraw żidiet fl-okkupanza matul it-tieni kwart ta' din is-sena. B'kollox ipparteċipaw 54 lukanda, li inkludew ukoll lukandi ta' 3 stilel. Waqt il-preżentazzjoni tal-istarriċ li sar mill-kumpanija Deloitte u ta' stampa ċara ta' settur tal-ospitalità f'pajjiżna, ġew ikkwotati ċifri riċenti tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li jurew kif għal perjodu msemmi il-wasliet ta' turisti f'Malta u li qattew f'pajjiżna qabżu sew il-livelli reġistrati s-sena l-oħra b'10.4% u 11.7% rispettivament. Anke n-nefqa ta' turisti żdiedet sostanzjalment għaliex il-medja ta' kemm turisti jonfoq f'Malta kuljum telet għal €107.70 minn €138.10 sentejn ilu. Id-direttur ta' Deloitte, David Delicata, spjega li l-istarriċ daħal ukoll fl-investimenti li għamlu l-lukandi. Kien hemm żieda fil-ispejjeż ukoll, imma mbagħad meta tara iż-żieda fil-daily rate, ġifieri kemm iħallsu turisti biex jieħdu biex jieħdu kamra u l-ispejjeż hemmhekk kien hemm iżjed żieda fil-rata, jiġifieri il-margins, l-operating profit żdied ukoll hemmhekk. L-istarriċ ħares ukoll lejn l-andament fir-ristoranti, fejn ġiet analizzata informazzjoni li nġabret minn ristoranti li jużaw is-sistema ta' bookings ta' Tablio bejn Jannar u Diċembru li għadda. Il-kap eżekuttiv ta' Tablio Jonathan Azzupar de France qal li r-riżultati juru li t-turizmu baqa' b'saħħtu is-sena kollha. Affarijiet interessanti li sibna li għalkemm ovvjament is-sibt u l-ħadd huma l-iktar ġurnat importanti, trend li naraw hija li hija stabbili ħafna l-ġranet kollha tal-ġurnata. U anke meta niġu għax-xhur is-sajf huwa l-iktar popolari, imma x-xhur l-oħra huma stabbli wkoll. Il-President tal-MHRA Tony Zara qal li issa il-pajjiż irid jara fejn irid imur. Jekk aħna se nagħmlux dak li jgħid it-2050 u allura immorru għal turist li jonfoq iktar, jew aħna se neqgħu kif qegħdin bħalissa dak li ngħidlu freewheeling. Ġifieri inħallu s-suq. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għat-Turizmu Ian Burch qal li dawn ir-riżultati jikkonfermaw it-kabir bla preċedent li qiegħed jesperjenza s-settur turistiku. Qal li fi ftit ġimgħat se jiġu implementati deċiżjonijiet importanti li se jwittu triq lejn futur aktar reżiljenti għas-settur tal-ospitalità u t-turizmu.